Tlet studenti u lettur tal-Università ta' Malta li spiċċaw jiffaċċjaw akkużi kriminali wara li b'intenzjoni tajba żvelaw vulnerabiltajiet fis-sistema ta' app ingħataw il-maħfra presidenzjali skont artiklu 93 tal-Kostituzzjoni ta' Malta. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru wara l-impenn politiku li għamel il-Prim Ministru Robert Abela u rakkomandazzjoni tal-Kabinett tal-Ministri biex iż-żgħażagħ u l-lettur ma jiffaċċjawx iżjed akkużi fuq każ ta' ethical hacking. Michael De Bono, Giorgio Grigolo, Luke Bjorn Sherry u l-lettur Mark Joseph Vella tresqu fil-qorti akkużati brabta ma' aċċess bla permess fl-app FreeHour. Dwar dan il-każ, il-Prim Ministru kien sostna li din il-materja ma kellix tiġi indirizzata biss mill-aspett legali iżda minn dak li hu ġust u sewwa fejn l-Istat għandu dejjem jieħu responsabbiltà meta jkun hemm meħtieġ aġġornament tal-liġijiet tal-pajjiż biex jirriflettu ir-realtajiet teknoloġiċi. B'hekk taħt impenn politiku, il-Gvern indirizza inġustizzja ma' dawn iż-żgħażagħ u lettur taħt prerogattiva li għandu il-Kabinett bil-proċeduri kriminali kontrihom intemmu fl-intir tagħhom.